Il-ħajja sabiħa f'kull stadju tagħha. Il-ħajja sabiħa f'dak kollu li tippreżentalek. Apprezzata f'dak li hu skur u f'dak li hu ċar. Il-ħajja prezzjuża u bi storja unika. Storja li jekk tinara f'tinex fl-imħabba talla murija fl-imħabba lejn oħrajn, fija xejn ma jitħalla jsir bla doċċ u xejn kombinazzjoni. Din kienet il-ħajja mżewqa ta' San George Preka, fundatur tas-Soċjetà tal-Mużew. Mhux importanti fejn twieled, mhux daqshekk ta' interess fejn kien jgħix, daqskemm x'għamel bħajtu biex fiha jkun rifless Ġesu. L-imħabba kienet il-fus li fuqu daret ħajtu. Kienet il-valur li għalih sar sempliċi li tinex fil-ħajja ta' kuljum. L-imħabba imur bil-qoffa jixtri ħobs, ħaxix, ħalib u jiġi lura bil-qoffa vojta u bla flus. X'ikun ġara? Ikun xtara imma ta' kollox sakemm wasal lura d-dar. Jibda biex iwaqqaf l-għaqda tiegħu? In-nies li suppost jafu aħjar, in-nies tal-iskola, saħansitra xi membri sħabu jinsultawh u jweġġoh bi kliemhom. U hu jaħfer, iżomm is-silenzju, jagħmel kif jgħidulu s-superjuri tiegħu li xi kultant huma wkoll ma fehmuhx u jibqa' kalm u kwiet. Kien iħoss u jħoss bil-kbir, imma kien jgħix u jħares lejn id-tbatija bħala parti mill-ħajja. Kien ċert li xejn ma jibqa' l-istess, anzi kollox jgħaddi. Id-tbatija tgħaddi u anke l-ferħ jgħaddi, u għalhekk kien jibqa' miexi. Daqshekk kienet kbira l-imħabba tiegħu u t-tama tiegħu falla il-ħellis tiegħu. Fil-Knisja filgħaxija jgħin lis-Sankristan iġor is-siġġijiet biex dan iħalli fehm quddiem is-sagrament għal ħin twil jitlob. U kien hawn li kien iġib il-forza, kien minn hawn li kien iġib is-sostenn, li jġib il-qawwa u l-entużjażmu biex ikompli miexi, ikompli jaqdef u jkompli jissieled bil-kwiet u bla waqfien. L-imħabba lejn Alla kienet il-kollox f'ħajtu. It-tagħlim lajn ta' kull ġid kien jgħid. U mhux biss jgħid, imma jurih bil-fatti. Kien jippredka kemm jiflaħ. Jippredka lil kull kategorija ta' nies u kull imkien. Fix-xatt, fil-pjazzezz, fil-knejjes, kull imkien. Kien hu l-pjunier li tal il-mara dritt li tkun kapaċi tgħallem hi wkoll daqskemm kien kapaċi r-raġel. U sab xebbiet li jenuh. L-ewwel xebba kienet Ġannina Kutajjar, tfajla tat-tajjeb, li ħallit kollox biex tiddedika ħajjitha għat-tagħlim ta' tfal, ta' tfajliet u ta' kull min kien jersaq lejha. Hi sabet l-għajnuna tiegħu f'dan il-qaddis tagħna. U x'importa li kellu min ifixklu? X'importa li kien jgħajja? X'importa li l-ħin kollu ġejjin u sejrin in-nies? Laqwa li Kristu jkun magħruf u maħbub. Hekk xtaq li tkun tfisser il-kelma mużew? Mgħallem. Mhux li kien id-dinja kollha timxi fuq l-Evanġelju tiegħek. Mela llum int min int u int fejn int, ħalli l-imħabba, din il-kwalità ta' mħabba timla lil qalbek. U vim bil-bżonn ta' Alla f'ħajtek. Ibqa' fittxu u tara kif issibu. Ipprova ibda ħobb illum. Illum hu mhux għada u taqtax qalbek. Ifhem, l-importanti mhux x'akkwistajt jew kemm imxejt, imma kemm ippruvajt bil-verità, kemm ippruvajt u komplejt. Tinsiex, kollox għandu l-prezz tiegħu u biex tasal tħobb kif ħabb dan il-qaddis trid bagħti. Imma kif kien jgħid hu, kuraġġ għax kollox jgħaddi.
F'din il-festa ta' dan il-qaddis u f'din iċ-ċirkustanza tal-COVID-19, għaddaqs illum ma nistgħu nifhmu bl-importanza ta' dan il-valur tal-imħabba fil-ħajja tagħna. L-imħabba lejn Alla u lejn l-oħrajn. San George kien jgħid dak li mhux etern mhux xejn. U għaddaqs illum ma tidher din il-verità. Qed naffrontaw żmien ta' inċertezzi kbar. Għandna għadu li la nafu minn fejn ġej, la nafu kif, meta u x'ħin ħajattakka. U l-kbira li ma nafux kif ħan niddefendu ruħna bis-serjetà biex ma ngerfxux ħajjitna. Inkunu boloħ jekk ma naħsbux dwar ħajjitna u nifhmu x'għandu jiġi l-ewwel. Ġesu żgur it-tama u s-serħan tagħna. Ġesu huwa żgur l-imħabba tagħna. Ejja nibdew nagħtu każ aktar tal-familja tagħna, tal-ħbieb tagħna u ta' Alla fil-ħajja tagħna. Ejja nsibu spazju għal Alla f'ħajjitna. Aħseb ftit, x'baqa' minn dak kollu li ġrejt warajh il-bieraħ? Nassigurak li xejn. Baqa' biss dak li permezz tiegħu ħabbejt aktar lil Alla fl-azzjonijiet tiegħek f'ta' madwarek. Mela ħobb il-verità u ħajtek tkun aħjar.